Ir-rabta bejn il-moviment kontra d-divorzju, il-Knisja, il-Partit Nazzjonalista u l-Gvern qed tkompli toħroġ aktar fil-beraħ. Dan wara li l-ġurnali tal-Partit Nazzjonalista rrifjutaw li jippubblikaw reklami bil-ħlas tal-moviment Iva d-divorzju Iva Żwieġ. Li aħna tlabna li konna reklam bil-ħlas fil-gazzetti li tirrappreżentanti. Dik it-talba ma ġietx milquha fejn imbagħad hemm reklami bla ħlas għax nafx qed ngħid, tajjeb mill-moviment le fil-gazzetta tiegħek. Tajjeb tal-istess partit li nirrappreżentaw għatnej li aħna. Il-moviment Iva d-divorzju Iva Żwieġ qal li kien lessil għal-għajnuna minn kulħadd. Kemm Jeffrey Pulicin Orlando kif ukoll Evarist Bartolot tkellmu dwar persuni li kienu medda bl-impjeg tagħhom għaliex kienu qed jgħinu lill-moviment. Kien għalhekk li l-moviment qed joqgħod lura milli jsemmi l-persuni u l-organizzazzjonijiet li qed joffru l-għajnuna volontarja tagħhom fil-kampanja favur id-divorzju. Sa dan it-tant il-ġurnal tal-Partit Laburista kulħadd ippubblika reklami taż-żewġ movimenti.